Il-ġimgħa wara nofsinhar f'diversi parroċċi saret il-funzjoni tal-ġimgħa l-kbira. Festa li mhux biss tfakkar lil-insara fis-sawm u l-astinenza imma wkoll fl-imħabba li kellu Kristu lejn l-umanità. Għal-ħabta tal-tlieta ta' wara nofsinhar bdew il-preparamenti li jġibu magħhom il-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira. One News żar il-preparamenti li kienu qegħdin isiru fil-lokalità tar-Rabat ftit ħin qabel ma bdiet il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. L-aktar xogħol impenjattiv bla dubju huwa dak tal-makeup artist li minn sigħat qabel jibdew bix-xogħol artistiku tagħhom biex ibidlu persuna u jaqilbuha għal persuna biblika. Oħrajn jibdew jippreparaw l-ilbies li jkunu se jilbsu l-personaġġi li jieħdu sehem f'din il-purċissjoni. Involuti fil-preparamenti hemm aktar minn 50 persuna. Intant f'Malta għawdex isiru b'kollox 16 il-purċissjoni li jfakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-purċissjonijiet f'Malta jsiru fil-Belt Valletta, fir-Rabat, Ħaż-Żebbuġ, Ħall-Qormi, Mosta, Naxxar, Żejtun, Ħalluqa, Raħal Ġdid, Birgu, Bormla u Lisla. Il-purċissjonijiet f'għawdex isiru r-Rabat, Nadur, Xara u Żebbuġ. Il-qofol ta' dan il-jum intlaħaq bil-funzjoni tal-tlieta ta' wara nofsinhar li fiha saret l-adorazzjoni tas-salib. Il-purċissjonijiet bdew għal-ħabta tal-5:30 u b'kollox joħorġu madwar 200 vara. Dan minn barra eluf ta' nies li jieħdu sehem f'dawn il-purċissjonijiet. Minn reffija, personalitajiet bibliċi, fratellanzi, membri tal-Iskawts u Banet. Dawn il-purċissjonijiet huma wkoll ta' attrazzjoni għal bosta devoti, kemm Maltin kif ukoll barranin, li joħonqu t-toroq tal-lokalitajiet biex isegwu r-rakkont tal-passjoni. Skont l-istatistika bħala medja jintefqu l fuq minn 5,000 euro fuq kull purċissjoni u jieħdu sehem ma' 11,000 persuna.